Il-Partit Laburista protesta mal-PBS dwar il-programm TVAM ta' tlieta filgħodu. Dan għax dan il-programm ma kien hemm ħadd li jirrappreżenta l-veduti tal-Partit Laburista. U għaċċar li l-PBS reaġixxa għal protest li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista 2 u dan spiċċa biex ħoloq żbilanċ mhux raġonevoli għal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista semma kif waqt il-programm TVAM ta' 2 flimkien mal-ġurnalista ta' Wan Giannis Bartolo kien hemm ġessa liba ex uffiċjal f'Ministeru tal-PN u membru tal-Google Group ta' Tonio Fenek. Fil-programm ta' tlieta ma kien hemm l-ebda persuna li kellha l-istess opinjonijiet u veduti tal-Partit Laburista jew tal-Gvern. Għalhekk il-Partit Laburista ħass li kellu jippreżenta protest u jingħata rimedju immedjatament intqal fi stqarrija. L-istqarrija notat kif illum il-PBS huwa ħafna iktar imparzjali milli qatt kien qabel bi programmi ta' ġrajiet kurrenti mmexxija minn nies indipendenti, inkluż mezzi tax-xandir indipendenti. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista qed jipprova jagħmel pressjoni fuq il-Kamra tal-Aħbarijiet li qed titmexxa minn kap li huwa rispettat minn kulħadd u li tinkludi l-istess nies li tpoġġew hemm minn amministrazzjoni preċedenti. Fosthom ex-ġurnalisti tal-PN u oħrajn li servew f'positions of trust taħt il-PN. Il-Partit Nazzjonalista jidher li peress li mdorri fil-Gvern jimmanipula l-Istazzjon Nazzjonali permezz tal-political appointments illum il-ġurnata anki mill-oppożizzjoni irid jiżbilanċa l-Istazzjon Nazzjonali qal il-Partit Laburista.